Għaddej b'ritmu maġġel ix-xogħol fuq il-bini ta' Dar San Giuseppe, dar tal-anzjani fejn Silem Għawdex. Proġett b'investiment ta' 6 miljun euro li mistenni joffri kura ta' kwalità lill-anzjani Għawċin f'ambjent state of the art, kif spjega l-perizz tal-proġett Angelo Portelli. Ix-xogħol tal-bini wasal fi stat avanzat ħafna, qegħdin nibnu t-tieni solar u t-tielet solar, hekk kif jitlesta x-xogħol tal-bini jibdew ix-xogħlijiet fuq finishes fuq xogħol ta' elettriku, plumbing u air conditioning. Id-dar tal-anzjani se tikkonsisti f'erba' solari, parkeġġ, restorant u faċilitajiet oħra fil-livell ta' taħt l-art. F'kollox se jkun hemm 70 kamra b'żewġ sodod f'kull waħda u se tkun tista' takkomoda 140 anzjan. Fil-fatt, f'din id-dar jistgħu jgħixu koppja anzjani li jkunu rtiraw. Hija l-ewwel waħda tax-xorta tagħha f'Għawdex li ġiet ddiżinjata speċifikament għall-anzjani. Se jkun hemm spazji ta' rikreazzjoni għall-anzjani kemm fuq ġewwa u kemm fuq barra. Is-sit iħares lejn in-nofsinhar, veduti tax-Xatt l-Aħmar. Il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo tkellem dwar l-importanza ta' dan il-proġett tal-Għawċin, proġett li mistenni wkoll joħloq impjiegi ġodda fis-settur tal-kura tal-anzjani. Naħseb illi minn meta beda l-proġett illi jien tant emmint fih ma ħarisniex lura, bqajna mixjin il-qoddim. U issa illi wasanna fil-fażi ta' kostruzzjoni fl-aħħar tagħha, naħseb dan il-proġett verament ħajkun utli ħafna mhux biss għal Għawdex imma għall-Gżejjer Maltin.